Gina Abercrombie u Stanley tifraħ l gvern u l-poplu Malti għat transizzjoni paċifika minn gvern għall-liħor f online bil-Malti. Kollegi tijaj, l-ambasċata amerikana, nishtija nifirħelkum għal-proċess iħor demokratika. Din kienet l ewwel darba li ambasċatur bat il-messaċ ta' tiegħu bil-Malti l-gvern u l-poplu. Messaċ li kien apprezzat ferm minn għal tal-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella, illi dal odu kellu l kordjali ħafna mal-Ambasċatriċi Amerikana u l matula kienet diskussa il-ħidma bejn iż-żewġ gvernijiet. Intant la oħra li kellu George Vella dal odu kienet mal-Ambasċatur ċenis għal Malta Ċaj Ġimbaw li miegħu ukoll kienet diskussa il-ħidma bejn iż-żewġ gvernijiet.